L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's Global Ratings ikkonfermat ir-rating ta' A- bi prospetti stabbli għal pajjiżna. Dan jibqa' l-aqwa livell ta' rating li din l-Aġenzija tat lil pajjiżna fl-aħħar 10 snin. Din l-analiżi li ssir kull 6 xhur fuq Malta seħħet propju ġimgħa wara li Franza ġiet downgraded. Hawn l-Aġenzija tħares lejn l-andament ekonomiku fl-aħħar xhur kif ukoll lejn kif l-iżviluppi riċenti jistgħu jaffettwaw il-prospetti tal-pajjiż. Dan l-eżerċizzju komprensiv li jissejjaħ is-Semi-Annual Review l-esperti jistgħu jirrakkomandaw lill-bord tal-Aġenzija biex ibiddel ir-rating. Fil-każ ta' Malta dan ma seħħx u għalhekk ir-rating pożittiv ta' pajjiżna reġa' ġie kkonfermat. Fl-aħħar rapport li kienu ppubblikaw fuq pajjiżna, l-ekonomisti barranin kienu bassru li tkabbir ekonomiku ta' Malta kien se jibqa' akbar mill-medja Ewropea l-aktar minħabba l-andament turistiku kif ukoll l-użu ta' fondi Ewropej. Fir-rapport tagħhom huma kienu enfasizzaw ir-reżiljenza tal-ekonomija tagħna b'kuntrast tan-nuqqas ta' fiduċja li kienu wrew għall-ekonomiji kbar bħall-Istati Uniti, Ċina u Franza li kollha nataw prospetti li jiġu downgraded. Fil-fatt Franza spiċċa ġiet downgraded meta saret l-analiżi tal-andament tagħha. Fost l-aktar fatturi li tiwasslu għal stabbiltà l-pajjiżna, l-Standard & Poor's Global Ratings kienu indikaw il-fatt li l-Gvern Malti qed iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli u dan għen biex il-konsum privat baqa' pożittiv. ċifri tal-Eurostat din il-ġimgħa stess indikaw li waqt li l-beħ mill-ħunet madwar l-Ewropa qed jonqos dak f'Malta baqa' jikber. L-esperti barranin kienu wkoll innutaw li l-familji f'pajjiżna għandhom madwar darbtejn u nofs it-tifdil tal-familja medja madwar iż-żona euro. ċifri riċenti tal-Bank Ċentrali jindikaw li mindu ġie ppubblikat dan ir-rapport din it-tendenza komplet tissaħħaħ.